Fil-Barracks tal-Forzi Armati ta' Malta f'ħalluqa 2 filgħaxija ġie ffirmat l-aqwa ftehim settorjali għas-soldati fejn il-fond tas-salarji issa se jlaħħaq investiment ta' 68 miljun euro. Ftehim li jibni wkoll fuq ta' qablu li kien l-ewwel wieħed u li reġa' ġie ffirmat ma' rappreżentanti ta' dawn il-ħaddiema il-General Workers Union. Il-ftehim se jerġa' jagħti żidiet b'saħħithom u jtejjeb il-kundizzjonijiet ta' madwar 1800 uffiċjal. F'okkażjoni sabiħa fil-Barracks ta' ħalluqa qabel l-iffirmar tal-ftehim il-Prim Ministru Robert Abela fisser li s-siġillar ta' dan il-ftehim bħala investiment ieħor f'kategorija ta' ħaddiema li hija parti mill-amministrazzjoni pubblika li wkoll gawdiet mill-ftehim kollettiv iffirmat lejn tmiem is-sena l-oħra. Il-Prim Ministru spjega kif mill-bidu tax-xahar li għadda sa tmiem dan ix-xahar il-Gvern se jkun iffirma xejn inqas minn 11 il-ftehim kollettiv biżjed titjib għal bosta ħaddiema fl-amministrazzjoni pubblika. U nemmen ukoll li kull ħaddim ta' dan il-pajjiż, kull ċittadin ta' dan il-pajjiż għandu liet sagrosant li mitkabbir ekonomiku mill-ġid li jinħoloq jibbenefika biċċa. U għalhekk dak li ftehim b'saħħtu tal-lum biex kull wieħed u waħda minnkom jesperjenza u jgawdi parti mill-ġid il qiegħda toħloq l-ekonomija tagħna. Xewqat jista' jkollok kemm trid. Huwa importanti li jkollok ir-rieda u x-xewqa illi ttejjeb il-qagħda tal-ħaddiem. Imma mbagħad inut li jkollok dik ix-xewqa jekk ma jkollokx il-qagħda finanzjarja li tippermettilek li dik ix-xewqa titrasforma f'fatti u f'miżuri konkreti. Dr. Abela sostna li d-direzzjoni ekonomika tal-Gvern qed tenfasizza fuq il-kwalità tal-ħajja kif titkellem il-Viżjoni Malta 2050 fejn il-ħaddiema u l-familji jkomplu jkunu fiċ-ċentru ta' dak kollu li jsir mill-Gvern biex pajjiżna jibqa' miex il-qudiem. Qal li għalhekk bħala Gvern ma jistax ma jinvestix f'min dejjem ikun hemm kull meta l-pajjiż isejjaħlu kif huma l-uffiċjali tal-Forzi Armati ta' Malta li wkoll gawdew minn investiment b'saħħtu fir-riżorsi li jużaw. Saħaq li l-pajjiż huwa grat lejn is-soldati u ħeġġiġhom biex jibqgħu jaħdmu favur Malta u l-poplu kollu tagħha. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri sostna li Malta sigura u kundizzjonijiet aħjar flimkien ma' drittijiet imsaħħa l-ħaddiema mhumiex biss kliem jew buzzwords iżda huma l-prijoritajiet li l-Gvern jaħdem għalihom kuljum. Fisser li s-sigurtà tal-pajjiż u l-investiment fil-ħaddiema li jagħtu ħajjithom għal dan il-għan għandhom jimxu id fit. Investejna 5 snin ilu fl-aqwa ftehim kollettiv storiku għal Forzi Armati ta' Malta u llum għamilna ftehim settorjali ġdid illi ħajtejjeb mhux biss il-kundizzjonijiet tagħhom, id-drittijiet tagħhom, ħajtihom drittijiet ġodda illi finalment ħajkompli jsaħħaħ dak illi huma jieħdu d-darant il-familji tagħhom. Imbagħad b'wiċċna minn quddiem bħala Gvern kontinwament nitolbu aktar minnhom sabiex finalment tkun is-soċjetà Maltija bawċija illi tgawdi mill-ħidma tagħhom ta' kuljum. Il-Ministru konkluda li l-Gvern se jibqa' joffri spalla lil korpi ddixxiplinati kollha kif għamel fl-aħħar snin, mhux biss b'aktar investiment f'dak kollu li jeħtieġ fil-qadi ta' tmirrijithom, iżda wkoll billi tibqa' tiġi ippremjata l-bżulija. F'din l-okkażjoni tkellem ukoll il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta l-Brigadier Clinton O'Neill li fil-preżenza tas-soldati fisser id-differenza li dan il-ftehim se jagħmel għall-uffiċjali tal-Armata u kif dan se jkun qed iwassal ukoll biex ikompli jsaħħaħ is-servizz mogħti. Aħna investejna fin-nies ċertu mod li aħna llum il-ġurnata aħna kompatibbli ma' barra. Ġifieri għandna kompetizzjoni, ġejna parti mill-kompetizzjoni u bekk inħajru iktar soldati jersqu lejn l-Armata. Huwa konkluda b'ringrazzjament lil dawk kollha involuti biex issa l-Forzi Armati ta' Malta bdew igawdu mill-aqwa ftehim settorjali. Min-naħa tal-Gvern għall-iffirmar tal-ftehim kien hemm preżenti wkoll is-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana u s-Segretarji Permanenti Joyce Kassar u Joyce Dimek.